€12.81 huwa l-ammont li se jingħata bħala kumpens għall-għoli tal-ħajja lill-ħaddiema u l-pensjonanti. Flus li mhux se jinħarġu mill-Gvern iżda mill-intrapriżi li jħaddmu l-impjegati magħhom. L-ammont tal-kola tħabbar mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana fl-aħħar jiem għalkemm baqa' ma qalx jekk din iż-żieda hix se tiġi ntaxxata jew le. Fl-aħħar jiem Net News mar il-Belt Valletta fejn ħareġ ċar li n-nies mhumiex kuntenti b'din iż-żieda għall-għoli tal-ħajja meta kkumparata mal-esplużjoni fil-prezzijiet. Taħseb li 1281 hija biżejjed għal żieda tal-għoli tal-ħajja? U pinnoli kif tieħu il-Gvern ma jtikx il-pinnoli kollha, ċertu pinnoli nixtierba kwalitajiet pinnoli ma jtihomlix il-Gvern. Malarja ħarbot għal 12 jieħu. Taħseb li 1281 huwa biżejjed għall-għoli tal-ħajja? Mhux sabba ħajja tiżżieda. Biżejjed taħseb, tajba. Biżejjed, ma nafx għalhekk hekk hux biżejjed jew le. Bżonni ta' kuljum jtjolow ukoll. Ġifieri sa twola l-ħajja u x'hekk. M'għandix xinga għora tifhem għandna d-detajja. Prezzijiet qed jiżdiedu ħafna. Staqsejnihom ukoll jekk hux qed iħossu l-impatt tal-għoli tal-ħajja b'diversi persuni stqarrew magħna illi jkunu qegħdin jistennew bil-ħerqa l-aħħar tax-xahar sabiex jieħdu l-pensjoni jew il-paga għaliex l-ispejjeż ta' kuljum qed ikomplu jiżdiedu u l-prezzijiet litteralment splodew. Kif qed taffettwakom l-għoli tal-ħajja? Ħażin ħafna. Kull ħaġa tixtri l-ħobs, pakkjat mhux tal-Malti u hekk u ħalib u hekk. Affarijiet ta' kuljum meta jkollu familja kbira, l-ispejjeż jikbru magħhom. Nistennew il-pensjoni għax tispiċċanna malajr qiegħda. Kulħadd iżomm kemm irid hu. Fall-iskola, kindergarten għadhom dawk il-ħajja tittoqgħod naqra attenta li. Naħseb li wkoll jista' jkun hawn il-lok fejn isir eżerċizzju fejn jiġu kontrollati ċertu prezzijiet pereżempju. Il-ħajja llum titbelli lili biex tgħix għall-ħajja llum. Il-Ministru Clyde Caruana stess ammetta li l-prezzijiet ser jibqgħu tilgħin il fuq iżda ma ħabbar ebda pjan dwar kif b'mod konkret se tkun qed tittaffa l-pjaga tal-għoli tal-ħajja li qed taffettwa diversi familji, ħaddiema u anzjani. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu ilu xhur jagħti soluzzjonijiet għal din l-isfida tal-għoli tal-ħajja. Fosthom il-proposta li żieda fl-għoli tal-ħajja ma tkunx intaxxata u li n-negozji jingħataw aktar appoġġ.